Il-kap nazzjonalista Adrian Delija qal li Malta marret għall-lar u qiegħda fil-qiegħ. Delija qal dan meta indirizza lil partitarji nazzjonalisti fil-Gżira Awċija fin-Nadur. Bil-kap nazzjonalista reġa' attakka lil Malta u tkellem kontra pajjiżna. Illi Malta issa tant morna fl-ar, fil-qiegħ. Wara li qal li Malta hija dittatorjat fl-attakk tiegħu lejn pajjiżna, issa qal li Malta hija anarkija. F'ġimgħa fejn f'pajjiżna żewġ żgħażagħ ġew arrestati mill-pulizija wara li allegatament qatlu persuna barranija, Adrian Delija qal li f'Malta toqtol u ma jiġri xejn. Toqtol il-xi ħadd u ma jiġri xejn. Anarkija pratikament. Ma Delija ingħaqad il-kandidat nazzjonalista Dione Borg li kompla jattakka l-istituzzjonijiet tal-Pulizija u l-Armata u qal li dawn mhux jitmexxew b'serjetà. Li jkollu tmexxija tal-korp tal-Pulizija serju u li jkollu l-Forzi Armati immexxija b'responsabilità u professjonalità kif inhu mitlub. Aktar minn hekk, Dione Borg qal li Għawdex irid ikun fortizza nazzjonalista. Sabiex Għawdex jerġa' jsir fortizza tal-Partit Nazzjonalista id għaliex hekk ħaqqu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.